Il-Ministri tal-Finanzi Ewropej jinsabu taħt pressjoni kbira biex jilħqu ftehim dwar l-Unjoni Bankarja sa 19 ta' Diċembru, meta se ssir il-laqgħa għolja tal-mexxejja tal-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea. Unjoni Bankarja tkun tfisser regoli komuni ġodda, bilan li l-banek jgħinu lill-ekonomija u mhux ixekkluha b'teħid ta' riski imprudenti. Il-ħsibu li l-Munita Unika Ewropea, l-Euro, titpoġġa fuq bażi aktar soda u li l-Unjoni Ewropea tilqa' l-kriżijiet futuri. L-Unjoni Bankarja hija l-aktar proġett ambizzjuż li se tkun daħlet għalih l-Unjoni Ewropea minn mindu faqqat il-kriżi tad-dejn. Is-suġġett huwa kompless ħafna, nitkellmu fuq tliet awtoritajiet, għandek l-awtorità superviżiva li se tieħu tiċċentralizza s-supervizjoni ta' kull pajjiż. Tieni waħda hija li meta bank ifalli jrid ikun hemm dak id-deposit guarantee, dan huwa fond enormi għax qed nitkellmu għall-Unjoni Ewropea. Għaddu mhux ċar jekk ikunx ċentralizzat jew forsi l-ewwel 10 snin ikun hemm qassam f'kull pajjiż. U tielet l-iktar waħda diffiċli huwa x'jiġri meta ifalli bank. Din hija xi ħaġa serjissima, drammatika nafu anke ġrat f'pajjiżna u kull gvern xtaq li mal-awtoritajiet finanzjarji jidħolu. Issa dina da dritt sa nadduh l-Unjoni Ewropea biex ngħidu hekk. U allura hija xi ħaġa komplessa l-mod il-kif trattati li jdu jinbidlu, eccetera. Xi ħaġa li tieħu ħafna żmien. L-iktar fl-aħħar net nixtieq ngħid li l-komplikazzjoni hija li aħna qegħdin ishom żewġ familji f'xulxin. Għandna l-familja taż-żona euro, illi għandna il-fond tagħna, l-ISM, eccetera, u dawk li mhumiex fl-euro, li m'għandhomx dawn dak li jgħidulhom backstops illi jgarantixxu dal-fondi. U allura biex nimxu parallel u fl-istess ħin għandna strutturi differenti qed jikkomplika x-xogħol ħafna. Il-ħolqien ta' aġenzija biex jingħalqu l-banek falluti fiż-żona tal-Ewro u l-allokazzjoni ta' fondi biex jiġi finanzjat dan il-pass għandhom iwasslu għall-integrazzjoni aktar profonda fost 17 il-pajjiż membru illi jużaw l-Ewro. Fl-istess waqt iżda jqajmu mistoqsijiet komplessi dwar is-sovranità tal-Istati Membri u dwar min se jħallas għal dan.